Dan il-programm huwa mwassal lilkom minn Revlon. Kemm sar jagħtini ta' spiss l-isturdament. Tabib għalli li x'aktarx ħajkolli bżonn nuħu l-mediċini ta' kuljum. Ġieli jsemmu l-ilma li nsibu wara l-widna. Dan tajt għandu x'jaqsam? Mela, fil-widna ikollna ċertu kanali żgħar li jkunu qegħdin fuq in-naħa ta' ġewwa tal-widna. Dawna jikkomunikaw mal-moħħ biex il-bniedem ikun jista' jżomm il-bilanċ waqt li jkun qiegħed jimxi. Issa li jiġri meta ngħidu li aħna ngħidu li ċaqlaq l-ilma tal-wara widnej li jkun qed jiġri eżattament hu li jiffurmaw ċertu kristalli f'dawn il-kanali. U huma jiċċaqalqu jikkawżaw dal-isturdament u dat-telf ta' bilanċ. Jiġifieri essaċ mhux ikun qed jiċċaqlaq l-ilma, li jkunu qed jiċċaqalqu huma dawn il-kristalli li jiffurmaw fl-ilma u biċ-ċaqliq tagħhom jikkawżaw dal-isturdament. Issa dana l-iktar li jiġri meta dak li jkun jibdel pożizzjoni f'daqqa, eżempju jekk ikun mindut u mbagħad iqum f'daqqa mis-sodda jew inkella jekk ikun ħajjiġbor xi ħaġa f'daqqa u jinżel mill-art, jinżel fl-art biex jiġbor xi ħaġa mill-art f'daqqa, f'dawn iċ-ċirkustanzi l-iktar li jiġri. Però kif spjegajt, ġifieri mhux issa ikun qiegħed jiċċaqlaq dan l-ilma, il-problema tkun dawn il-kristalli li jiffurmaw. L-aktar sintomu assoċjat mat-telf tal-bilanċ huwa l-isturdament. Dan jinħass kemm jekk il-persuna tkun bil-wieqfa jew mixja, kif ukoll jekk il-persuna tkun bil-qiegħda jew minduda. Apparti dan, jista' jkun hemm sintomi oħra li juru li hemm problemi ta' bilanċ. Mela nibdew billi l-isturdament ikun wieħed partikolari, ġifieri ġeneralment dak li jkun jara l-kamra ddur bih jew inkella l-affarijiet ta' madwaru jarhom jiċċaqalqu meta fil-verità ma jkunux qegħdin jiċċaqalqu. Apparti mill-isturdament ikun hemm sintomi oħrajn bħal dardir li jiġi li anke jwassal għar-remettar għax ikun daqsxejn qawwi dardir. Ikun hemm ukoll telf ta' bilanċ, ġifieri dak li jkun hu jimxi iħossu jixxengel jew jaqa' lejn naħa jew lejn oħra. Ġieli wkoll ikun hemm ċertu tisfir fil-widnej, jinstema' ċertu tisfir fil-widnej, ċertu sensazzjoni ta' uġigħ u pressa fil-widnej. Ġieli jkun hemm min iħoss l-araq ixoq għalih ukoll, jaf ukoll ikun hemm uġigħ ta' ras, ġifieri hemm sintomi oħrajn li jkunu marbuta ma' dan l-isturdament. Sintomi simili ġieli jinħassu wkoll waqt l-ivvjaġġar, kemm fil-karozza, fl-ajru jew bil-baħar. Dan ma jkunx relatat biss ma' xi forma ta' ansjetà li l-persuna tista' tesperjenza waqt vjaġġ. Qabel xi vjaġġ twil, x'tista' tagħmel il-persuna biex ittaffi l-iskumdità? Importanti li dak li jkun jipprova jippjana minn qabel, ġifieri jekk jaf li ibati minn din il-motion sickness meta jkun qed jibbukja tickets għall-ajruplan jew għal xi coach, kemm jista' jkun jipprova jibbukjhom quddiem mhux lejl wara tal-vettura għax dan inaqqas dan it-tip ta' dardir. Importanti wkoll li kemm jista' jkun nevitaw li nieklu jew nieħdu alkoħol eżatt qabel nivvjaġġaw għaliex dan ħajżid id-dardir. Importanti wkoll li ma noqgħodux naqraw jew niffokaw li eżempju naqraw minn xi tablet jew niffokaw għajnejna l-isfel waqt li qegħdin nivvjaġġaw, ġifieri importanti anzi li niffokaw fuq barra. Ukoll tajjeb dak li jkun ma jpejjibx qabel jew inkella ma jpejjibx waqt il-vjaġġ u ma joqgħodx fejn min ipejjeb, għaliex ir-riħa tas-sigaretti tista' twassal għal dan ukoll. U mbagħad apparti minn hekk jeżistu ċertu mediċini li jgħinu li dak li jkun joħodhom ġeneralment nofsija jew sija qabel ikun ħajivvjaġġa u joħodhom biex inaqsu s-sintomi. Dak li jkun għandu jitkellem jew mal-ispiżjar qabel jew mat-tabib tiegħu biex jigwidawh skont il-bżonn. Persuna li tkun tbati minn problemi ta' bilanċ
jistgħu jsirula xi testijiet li jidentifikaw minn fejn tkun ġejja l-problema. X'inhuma dawn it-testijiet u x'tip ta' kura wieħed jingħata? Mela, testijiet isiru skont il-bżonn. Jiena l-aħjar ħaġa li ssir hija li jekk dak li jkun iħoss dan it-tip ta' sturdament li iktar jekk ikun l-ewwel darba li ħassu imur għand it-tabib jew tabiba tiegħu biex jeżamina ftit. It-tabib dak il-każ jagħmel eżami neuroloġiku biex ikun jista' jiddistingwi jekk l-isturdament hux ġej min-naħa tal-widna jew inkellu ġej min-naħa tal-moħħ. Issa jekk jirriżulta li jkun x'aktar ġej min-naħa tal-moħħ jew ikun hemm xi dubju, dak li jkun jista' jagħmel CT scan jew xi MRI tal-moħħ biex jiddetermina l-kawża. Jekk ikun hemm nuqqas ta' smigħ, nistgħu wkoll nagħmlu hearing test biex naraw kif ġie affettwat ismiħ u jekk fil-verità huwiex affettwat. Bħala kura jeżistu mediċini li l-iktar li jingħataw biex inaqsu s-sintomi tad-dardir, ġifieri dawn jittieħdu għal ċertu jiem biex inaqsu s-sintomi mbagħad inwaqfuhom bil-mod sakemm dak li jkun jiġi għall-aħjar. Apparti mill-mediċini, it-tabib jista' jagħmel ċertu eżerċizzji biex iċaqlaq dawn il-kristalli u jista' juri wkoll il-pazjent kif jista' jagħmel dawn l-eżerċizzji id-dar, speċjalment jekk din tkun xi ħaġa rikorrenti li qed tiġri ta' spiss. Tikka aktar dwar saħtek. X'inhuma l-benefiċċji tal-fażola u l-legumi? Il-fażola u l-legumi jipproteġu l-bniedem mill-mard tal-qalb. Dan grazzi għal tip ta' sustanzi li jgħinu biex l-arterji u l-vini ma jidjiqux. Il-fażola u l-legumi fihom ukoll il-fibra u din tgħin biex jitbaxxa il-livell tax-xaħam fid-demm, il-kolesterol. 10 grammi ta' fibra kuljum ibaxxu l-kolesterol b'10%. L-ammont ta' fibra li nsibu fil-fażola u fil-legumi jimla lil persuna malajr u għalhekk wieħed jiekol anqas. Barra minn hekk jolli t-zokkor fid-demm bil-mod u allura wieħed idum biex jaqbdu l-ġuħ. Il-fażola u l-legumi huma wkoll ideali biex wieħed jikkontrolla id-diabete. Dan grazzi għal fatt li fihom bilanċ ta' karboidrati u proteini li jevitaw li jkun hemm tibdil f'daqqa tal-livell ta' zokkor fid-demm. Bħal f'kull ikel ieħor anke fil-konsum tal-fażola u l-legumi meħtieġa l-moderazzjoni. L-esaġerazzjoni tista' twassal għal problemi ta' saħħa fosthom uġigħ ta' ras qawwi, problemi fl-istonku, kif ukoll problemi biex vitamini oħra ikunu assorbiti. Tikka aktar dwar saħtek għada. Dan il-programm ġie mwassal lilkom minn Revlon.